Dan u Ernest Tonna l-erba flimkien ma' ta' kanvażer soħra tal-Ministru Stingat ħadu ħsieb is-sigurtà tad-Dar Ċentrali. Tonna ħalla lil Pulicino Orlando jidħol fid-Dar Ċentrali iżda waqqaf li żewġ persuni l-oħra li kienu qed jakkumpanjawh. Bħalek ivvotajt l-aħħar tkunx arroganti, Tonio. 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 Aħna bħalek ivvotajna l-aħħar elezzjoni. Tkunux arroganti u pastażi. Kummenti wara l-laqgħa tal-Eżekuttiv Nazzjonalista Pulicino Orlando iddeskriva dan l-inċident bħala redikolu u staqsa jekk uħud mill-klikka li kienu barra d-Dar Ċentrali għandhomx proċeduri kriminali pendenti inkella r-rekord kriminali. Is-sigurtà barra d-Dar Ċentrali kienet fdata mill-Partit Nazzjonalista fidejn grupp ta' kanvażers ta' Ostingat immexxi minn Ernest Tonna. Tonna għandu 3 impjiegi ma' Transport Malta, mal-Freeport u bħala Authorized Officer ma' Tribunal Lokali. Bħala Authorized Officer ma' Tribunal Lokali jitħallas medja ta' 1000 euro fix-xahar, minnaħa l-oħra bħala Chief Officer ta' Transport Malta huwa jitħallas bejn 45,000 euro għal 75,000 euro fis-sena, filwaqt li għall-kariga ta' Senior Manager Security mal-Malta Freeport Corporation ħadd ma jaf x'inhu s-salarju tiegħu.